L-inventarju tal-Kamra il-Kaħla hija l-ewwel ċabra ta' poeżiji tal-awtriċi żagħżugħa Lien Ellul. It-tim tagħna iltaqa' ma' Lien sabiex jistaqsiha dwar l-esperjenza tal-poeżija u l-prattika tal-kitba kreattiva. Jiena Lien Ellul nagħllem fi skola postsekondarja l-Malti u barra minn hekk ukoll nikteb. Kien hemm ħafna mistaqsini x'inhi din il-Kamra l-Kaħla. It-titlu nibgħet fil-fatt minn poeżija minnhom fejn niddeskrivi din il-kamra u dan l-inventarju tal-kamra fejn kien hemm in-nanna tiegħi fil-verità u anke nuża t-teknika tal-istoloġija biex nsemmi daw l-oġġetti li kien hemm fil-kamra. U minn hemmhekk imbagħad anke nibgħet il-kulur ikħal li fil-fatt jitla' fil-wiċċ f'diversi poeżiji huwa tant importanti għalija huwa l-kulur tal-baħar li wkoll jidher f'ħafna jixref f'ħafna mill-poeżiji. Il-ġabra qabel kien jisimha xi ħaġa differenti, t-titlu li ħdimt bih f'moħħi kien differenti, però l-qafas baqa' l-istess. Bdejt anke nirrevedi l-poeżiji, bdejt nitkellem anke ma' Glenn Kallejja u Clara Zoppardi li kienu l-edituri tiegħi u fil-fatt mbagħad nibteddi l-idea li l-poeżiji jiġu ppreżentati forma ta' dizzjonarju. U allura l-poeżiji qegħdin b'mod alfabetiku fil-ktieb u kull ittra tirrakkonta jew tintrabat ma' mument jew oġġett jew esperjenza partikolari. Bħal-lejl int ma tistax tridek kif tixtieq, bid-dawl jittanta mill-ventilaturi toqba. Il-ħars sparpaljat qed jokrob għalik, isma' qaltlu. Ġismi organi mutu u jdejk iżbaħ minn qatt, iżbaħ minn qabel. U dan l-inventarju ta' din il-kamra kollezzjoni ta' dawn l-oġġetti, l-esperjenzi, l-emozzjonijiet li nikteb u nikkummenta dwarhom f'dawn il-poeżiji fil-verità. Ftit ilu semmejt li meta kont żgħira kont nikteb taqbiliet bħal kulħadd. Illum tbejjed ftit minna dik il-ħaġa minkejja li r-rima għandha posta nħoss f'oqsma differenti anke f'kitba tfal pereżempju f'poeżiji oħrajn mhijiex xi ħaġa li jien nikkapitalizza fuqha. Imma fil-waqt li qed ngħidlek il-ħoss għalija huwa importanti ħafna. Fil-fatt anke kull meta nikteb poeżija naqra b'vuċi għolja d-dar jew fejn nkun biex nara kif tinstema' u nisma' r-ritmi tagħha għax għalija dik importanti ħafna fil-verità. Din il-ġabra minkejja li dawn is-snin kollha nikteb hija prattikament il-ġabra ta' poeżiji li ktibt f'dawn l-aħħar 3 snin biex ngħidu hekk. Kien proċess interessanti għaliex hekk ġie punt fejn rajt li qed nikteb anki poeżiji li fihom l-istess sugu, l-istess fil biex ngħidu hekk. U minn hemmhekk imbagħad qed forsi mela din il-ġabra tibda timmaterjalizza. Bħalissa għandi kurżità anke kif il-qarrejja qegħdin jesperjenzawh biex ngħid hekk. S'issa anke minn dak li smajt naf li ħafna jibdewh mill-bidu biex ngħidu hekk u jaqrawh sal-aħħar. U din fil-fatt hija wkoll l-istedina ta' dan il-ktieb. Skont kif wieħed jiddeċiedi li jibda jaqrah fil-verità jkun qed jagħmel l-esperjenza tiegħu. Ġifieri s-suġġeriment tiegħi huwa li dak li jkun isegwi dawn l-ittri biex ngħidu hekk. Però fl-istess waqt xejn mhu se jtelfek milli taqra poeżija qabel oħra pereżempju. B'dan il-mod anzi tkun qed tifforma n-narrattiva ta' din il-kamra l-kaħla biex ngħidu hekk inti stess bħala qarrejja. Hemm xemx qed tiżvina biex tinkina u hemm sħana samra titmattar minn għajnejk jittowbu. Tgħid jibqa' sabiħ il-lejl la narak jew inti ssir isbaħ minnu.